Iltqajna hawn biex f'din il-ġurnata ta' 2 ta' Ottubru fis-snin oħra flimkien niċċelebraw il-ħajja ta' tant rabi li ma tweldux. Tnislu għalhekk quddiem Allu huma ħajjin. Ħanfakruhom għaliex għalina huma eżies u jiffurmaw parti mill-umanità. Huma kienu imħarsa sa mit-tnissi. Inqumu bil-wieqfa, ħanatu bidu għal dan is-sagrifiċċju ta' raddi l-ħaj u nkantaw flimkien. Ħdejk jien ġejt mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U dan il-jum li fih il-Knisja tfakkar l-anġeli kustodji imqazza jew nersqu quddiem il-mulej u nofrulu il-qalb tagħna bin-nuqqasijiet, bid-nubiet imma wkoll bl-indima. Nofrulu wkoll id-batija li nġorru fil-qalb tagħna x'il-mulej jitrasforma għalina fajn ta' barka mis-sema. Sabiex din l-Ewkaristija tħalli frott fir-ruħ tagħna jew nitolbu umilment maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet tagħna. Nejdu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġeli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. U Alla bi provvidenza tal-aġeb tjoġbok tibatilna l-anġli qaddisa tiegħek biex iħarsuna fi triqatna kollha. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li żommna dejjem taħt il-ħarsien tagħhom, ħalli nissieħbu magħhom fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jgħidilna l-mulej, arani, sa nibgħat anġlu quddiemek, iħarsek fit-triq u jwasslek fil-post li jien ħejjejt. Dan il-post hu il-ġenna. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Dan jgħid il-mulej,
Arani se nibgħat anġlu qudiemek biex iħarsek fit-triq u jwaslek fil-post li ħejjejtlek. Qis li tagħtih wiċċ u tisma' kliemu, la tmeriħx għax ma jaħfrilkomx dnubietkom, għax hu ikellimkom f'ismi. Jekk tisma' sewwa minn kliemu u tagħmel kull ma ngħidlek, jien inkun l-għadu tal-edewwa tiegħek u neħodha ma' min jaħodha miegħek. L-anġlu tiegħi jimxi quddiemek u jwaslek għand l-Ammurin u l-Ħittin, il-Perizzin u l-Kananin, il-Ħiwwin u l-Gebusin u jiena neqridhom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla qassal minn wieġbu l-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk flimkien. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Int li tgħix għall-ken tal-għoli li tagħmmar għad-dell ta' dak li jista' kollox. Għid lill-mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jinfik nittama. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Għax hu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mar tal-mewt bir-rix tiegħu jgħattik u taħt ġwenħajh tistken. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Ma tibżax mill-biża tal-lejl, anqas minn vleġġa li tittajjar binar, minn pesta li tixteret fid-dlam jew minn marda li ġġib ħerba f'nofsinhar. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu jibatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. L-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar, nilqgħu bil-ferħ l-aħbar it-tajba, nqumu bil-wieqfa ħankantaw l-Alleluja. Birku il-mulej, eżerċti tiegħu kollha, għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu id-dixxiepli lejn Ġesu u staqsewh, mela min hu l-akbar fis-saltna tas-smewwiet? U se jaħlejh tfajjel xkejken qiegħdu f'nofshom u qalilhom, tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħal tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna tas-smewwiet. U għalhekk l-ikbar wieħed fis-saltna tas-smewwiet huwa dak li jċekken lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir. Kull min jilqa' tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar, għax ngħidilkom l-anġli tagħhom fis-smewwiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Kull darba li niċċelebraw lill-mulej b'mod partikolari fl-Ewkaristija, fis-sagrifiċċju tal-Qudisa, aħna nagħmlu esperjenza tal-imħabba u tal-ħniena tiegħu. Din l-imħabba infinita ta' Alla li għandha l-isem u l-wiċċ ta' Ġesu. U f'kull ċelebrazzjoni aħna inħarsu lejn il-misteru ta' Kristu fid-diversi manifestazzjonijiet tiegħu. U dak li għandu x'jaqsam ma' Kristu u mas-salvazzjoni tagħna. U dan sabiex mhux biss infaħru lil Alla, sabiex
nirringrazzjawh, sabiex nitolbuh, imma wkoll sabiex fih insibu il-mistrieħ tagħna. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtejn u imtaqlejn u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. Kristu jistedinna sabiex fih insibu il-mistrieħ tagħna, sabiex fih insibu s-serħan tal-qalb tagħna. Aħna l-koll bħala bnedmejn fl-esperjenza tal-ħajja tagħna inġorru xi forma ta' salib. Niltaqgħu mal-pejs u mal-esperjenza tas-salib. U min jimxi wara Kristu bis-salib fuqu kif qalilna hu stess, aħna ċerti illi s-salib ta' Kristu isalvana fis-slaleb tagħna, jagħtina l-ħelsien fis-slaleb tagħna. Illum il-Knisja qiegħda tagħmel it-tifkira tal-anġli qaddisa ta' Alla, tal-anġli kustodji, illi mhumiex biss l-anġli ta' tfal ċkejknejn, imma huma l-anġli anke tal-kbar. Huma l-anġli illi Alla jqiegħed fil-mixja tal-ħajja tagħna sabiex jakkumpanjawna u sabiex iwasslulna l-imħabba tal-missier u l-imħabba ta' Kristu. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna jagħmel aċċenn partikolari però għall-imħabba ta' Kristu lejn iċkejknejn li ju qiegħdhom bħala mudell ta' dixxiplu tas-saltna tas-smewiet. Jurina li l-imħabba tiegħu permezz tal-anġli kustodji hija imħabba li tmiss kull esperjenza tal-ħajja tagħna. M'hemmx mument mill-ġrajja ta' ħajjitna illi mhuwiex immarkat mill-preżenza ta' Alla, mill-imħabba u mis-salvazzjoni tiegħu. M'hemmx mument tal-ħajja tagħna illi fih Alla ma jidħolx bl-imħabba tiegħu biex jagħtina l-imħabba ta' Kristu. Jekk dan jgħod għal ġrajiet li ngħixu ta' adulti, rridu nemmnuhom ukoll li dawn bdew sa mill-ewwel mument tal-eżistenza tagħna, sa mill-bidu ta' ħajjitna fil-ġuf tal-Omm. Mill-bidu ta' tnissil tagħna, mill-bidu tal-ewwel mument tal-eżistenza tagħna, Alla bat l-anġlu tiegħu biex jimxi magħna biex iħarisna, biex jakkumpanjana. Aħna għandna talba partikolari li tallimnija meta konna ċkejknejn, talba tal-anġlu kustodju. Ngħiduha filgħodu u fil-għaxija propju sabiex kull mument ta' ħajjitna ikun imħares mill-imħabba ta' Alla. Allura nemmnu illi f'kull mument tal-eżistenza tagħna, twila jew qasira, fidejn Alla, imħarsa minn Alla, maħbuba minn Alla. Aħna forsi nikkalkulaw il-ħajja tagħna bit-tul ta' snejn, imma Alla probabbilment jirraġuna mod ieħor. Alla ma jħarix lejn it-tul ta' snejn, imma jħares lejna bħala ħolqien tiegħu, bħala uliedu, bħala mixtieqa minnu, bħala maħluqa minnu. U sew jekk tkun twila u sew jekk il-ħajja tkun qasira ta' ftit jiem,
ta' ftit ġimgħat, ta' ftit xhur, ħajja li tibda u tintemm qasir il-għumr fil-ġuf tal-Umm, dik il-ħajja hija għażiża f'għajnejn Alla. Hemm salm fil-Bibja, s-Salm 139, fejn is-salmista jdur fuq Alla u jgħidlu int sawwart il-ġewwieni tiegħi, int insiċtni f'ġuf ommi. Int kont taf il-jum kollha ta' ħajti qabel ma ebda wieħed ma kien hemm. U anke jekk aħna forsi ma jirnexxilniex naraw il-wiċċ tat-tarbija li tmut f'ġuf omma, Alla però jara il-wiċċ ta' dik it-tarbija u Alla iżomma f'dirajh. Dak li forsi xtaqu jagħmlu l-ġenituri li jħarsu lejn binhom jew lejn binthom, li jżommuhom f'dirajhom u ma rnexxilhomx għax mietu kmieni fl-eżistenza tagħhom, dan nemmnuh li jagħmlu Alla. U allura nħossu l-imħabba kollha attenzjoni, l-imħabba kollha ħlewwa, tender loving care ta' Alla lejn mhux biss kull bniedem li jgħix imma lejn kull tarbija fil-ġuf tal-Umm. U dak li xtaqna nagħmlu aħna bħala ġenituri fil-konfront ta' wliedna li ma għamluhx nerħuh, nafdawh f'idejn Alla. L-imħabba li xtaqna naqsmu mat-tarbija tagħna, l-imħabba li xtaqna nagħtu lit-tarbija tagħna li ma tweldietx, aħna ngħadduha lilha permezz tal-imħabba ta' Alla. U Alla li jista' kollox għandu l-qawwa li jwassal l-imħabba tagħna lejn dawk li ma rawx id-dawl tal-ħajja. Hija dbatija weġa kbira illi iġorru l-ġenituri, speċjalment l-omm, li tkun iġġor fiħdana it-tarbija u tistenna li t-tarbija tikber u tifforma sabiex tagħtiha l-ħajja. Aħna l-koll għaddejna minn xi forma ta' dbatija fil-ħajja tagħna. Il-koll tlifna lil xi ħadd ta' għażiż fil-ħajja tagħna. Waqt li forsi mhux il-koll ġarrabna t-telfa ta' tarbija fil-ġuf, però nistgħu nifhmu anke jekk b'mod żgħir dak li ġenituri jħossu meta jitilfu tarbija fil-ġuf. Quddiem din id-dbatija aħna għandna nfittxu il-fejqan. U nfittxu il-fejqan propju fl-imħabba. Mod partikolari fl-imħabba tal-miżżewġejn lejn xulxejn. Hija biss l-imħabba li għandha l-qawwa illi tirbaħ fuq id-dbatija. Dbatija li forsi jgħaddu kemm jgħaddu snejn ma jirnexxilniex infejqu għal kollox. Imma permezz tal-imħabba lejn xulxejn, tar-raġel u tal-mara lejn xulxejn, dik id-dbatija tista' titfarraġ, dik id-dbatija tista' ssib il-fejqan. U tista' ssir espressjoni ta' mħabba dejjem akbar. Kultant anke fl-ambjenti tal-familja tagħna aħna nispiċċaw nitfgħu il-piżijiet fuq xulxejn u forsi nweġġgħu lil xulxejn. Minflok fl-ambjent tal-familji tagħna għandna nfittxu li jkollna esperjenzi tal-imħabba, naqsmu iva id-dbatija, imma mhux inġalu lil xulxejn imbagħtu. Naqsmu id-dbatija biex kunu nistgħu nġorruha flimkien,
naqsmu id-batija sabiex inkunu nistgħu nagħmlu mixja ta' ħelsien, mixja ta' fejqan flimkien. Għaliex l-imħabba għandha qawwa infinita, aktar u aktar jekk din l-imħabba tagħna hija maquda mal-imħabba ta' Alla. L-anġli kustodji jifakruna illi kif huma dejjem fil-preżenza ta' Alla, jekk jgħidilna l-Vanġelu dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smewwiet, jistednuna sabiex aħna wkoll mod partikolari fil-mumenti jibsa ta' ħajjitna infittxu il-wiċċ tal-missier. Filippu ftit qabel il-passjoni lil Ġesu jgħidlu urina il-wiċċ tal-missier u jkun biżżejjed għalina. U Ġesu jdur fuq jgħidlu min jara lili jara lill-missier. U allura nduru fuq Kristu. Infittxu lil Kristu sabiex inkunu fil-preżenza ta' Alla, fil-preżenza tal-missier li ebda mument tal-eżistenza tagħna anke jekk qasira li tintemm fil-ġuf ma jnieqsa mill-imħabba u l-attenzjoni tiegħu. U aħna li għandna d-don tal-fidi nersqu lejh bdejn it-tama u bdejn il-fiduċja. Illi jiċkejknejn tagħna li mietu fil-ġuf jinsabu jistrieħu fih. Li Alla ma jekkalkulax il-bniedem mill-jiem ta' ħajtu, mis-snejn ta' ħajtu. U li quddiem Alla kulħadd jgħix. U li xi darba qatt nerġgħu nissieħbu flimkien fil-glorja ta' Alla. Għaliex l-imħabba li nirċievu mingħand Alla hija imħabba bla tmiem. Infaħruk missier tad-don tal-ħajja li tibda mit-tnissil. Mulej, nitolbuk għejn lill-komunità li temmen ix-xandar iżbuħija tal-ħajja fil-ġuf. Nitolbu. Għal dawk l-ommijiet li għaddew mill-esperjenza kifra tal-abort biex jirrikonoxxu it-tarbija tagħhom u jfittxu l-fejqan u l-paċi. Nitolbu. Infaħruk missier għal dawn iċ-ċkejkin li ma twildux imma li aħna ngħidulhom bisimhom u niċċelebraw l-eżistenza tagħhom. Joe, Simon Peter, Kevin, Maria, Josue, Wayne, Sara, Angelo, Gabriel Charles, Alyssa, Jonah, Penn, Elisa, John Paul, Maria, Marianna, Carlo, Jacques, Andrea, Rachel, Maria, Jack, Jonathan, Lisa, Jerome, Rita, Carmen, Angel, Chloe, u lill-aħwa Francesco, Michelle, Antonio, Giuseppe u Maria, Carlo, Giovanni u Michelle,
Luke, Mattias u Gianluca, Isaac u Dean, Isaac u Beppe, it-twins Clayton u Andrea u oħtom Chantel, Daniel u Sara, Joseph u Anna, Victor u Peter Paul, Isaac u Stephanie, Isaac, Jacob, Rachel u Sara Noel, Kieran u Carlo, u oħrajn li ma nafux isimhom. Għati l-faraġġ tiegħek lill-ġenituri u l-familjari tagħhom u imlihom bil-ferħ meta jifhmu li dawn qed jannu s-sebħ u l-kobor tiegħek. Nitolbu. Li għanna fil-qalb tagħna nofru wkoll il-mulej, il-weġġat u d-demat li aħna nxerdu għal dawn iċkejknin. Nfaħruk Missier Qaddis għax inti dawn il-ħwejjeġ għarafthom lil min hu ċkejken, lil min jafda fik li jaf li inti ma tinsa lil ħadd. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Se nofru il-ħobs u l-imbit, il-frott tal-art, il-frott tad-dilja u xogħol il-bniedem. Ma l-offerta tagħna nfusna Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. jilqalmu lejn minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-għamu lej l-offerta li qegħdin nagħmlulek ġieħ-l-anġli qaddisa tiegħek. U fil-ħniena tiegħek għatina li bil-ħarsin tagħhom bla qiegħda neħilsu mit-tiġrid ta' din il-ħajja u naslu b'wiċċ il-ġejt fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġej ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. U qatt ma nieqfu nxandru t-tifħil li ngħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek. Għax il-ġieħ li jintrat lil dawn il-ħlejja li bihom inti taxxa u ġieħ moti lilek għall-kobor u s-sebħ tiegħek. U jekk huma jiċirqilhom daqshekk ġieħ, b'hekk naraw kemm tassew inti kbir, kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli kollha, waqt li aħna b'wiċċna fl-art nissieħbu magħhom
u bleħen wieħed intennu it-tifħil tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-disċiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċiepli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan tiftira tiegħi. Nqumu bil-wieqfa. Dan hu il-misteru tal-fidi. Dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sama tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, l-isqof tagħna Anton u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli, l-Anġli Kustodji u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen, illi magħhom infaħruk, insebħuk, Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħala awliet maħbuba tal-Missier, ejjew induru permezz tal-kliem ta' Kristu fuq il-Missier tagħna u nitolbuh. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħatija għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassalna l-qawwa bil-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u laqda li inti trid fija. Li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin.
ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħen għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, atina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li naħid nubiet tad-dinja. Ejjen aħna mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix illi tidħol taħt is-saqaftijiet. Żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġesu u l-anġli staġbu kemm iċċekkint. Ġesu ntħobna tant tinħeba. Imma aħna għandna bżonnok, ejja mulej ġewwa fina, ħatibdilna fik. Għalli aħna inwaslu lilek għand l-oħrajn. Kun magħna Ġesu. Nersqu nirċievu l-Ġesu b'ħafna mħabba x'in ikollna l-ostja u l-anġli staġbet kemm iċċekkint.
Irroddu ħajr lil-mulej tal-imħabba tiegħu għalina u li jfejja l-qlub maqsuma. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Mulej inta jixna b'sagrament tal-aġeb biex tqawwina għal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li bil-għajnuna tal-anġli tmexxina l-qudiem fi triq tas-salvazzjoni u s-sliem. Bi Kristu Sidna. Amen. Issa wara li għattina l-barka is-saċerdot innitelgħu fil-kappella ħalli flimkien inselmu lil Marija. Dawk li ġew l-ewwel darba li għad m'għandniex telefon number tagħkom biex sena oħra nikkuntattjawkom, jekk joġobkom wara għaw Rita biex tagħtuha n-number tagħkom jekk għandkom pjaċir. Ħani nafżawkom għax din nagħmluha kull sena. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Berikkom għalla li jista' kollox il-Missier, l-Leben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla.